Permezz tal-budget li ġej, il-Gvern se jkun qed iħajjar l-investiment, ix-xogħol u l-ħolqien tal-ġid. Jekk Malta trid tattira investiment ta' kwalità leha, teħtieġ tkompli tiddistingwi ruħha fis-servizzi u prodotti li toffri. Sar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt it-tnedija tal-kumpanija QP Management li tieħu ħsieb l-maniġjar ta' proġetti ta' proprjetà. QP Management tagħmel parti mill-Grupp Corinthia li jmur lura għal-bidu ta' snin 60. Il-Prim Ministru faħħar il-kuraġġ tad-diretturi li jarfu jinvestu f'bidu umli u determinazzjoni u reżiljenza li jorew tul iż-żmien, anke fi żmien meta l-ekonomija dinjija kellha qudiemha sfidi kbar. Il-kumpanija għandha portafol ta' aktar minn 15 proġett fis-settur tal-bini f'9 pajjiżi u servizz ta' maniġjar li qed toffri QP Management huwa uniku għal pajjiżna. Il-Prim Ministru stqar li l-professjonalità tal-project managers, disinjaturi arkitettoniċi, periti interior designers u quantity surveyors hija l-aqwa riklam għal Malta. B'kollox QP Management tħaddem 50 persuna u għadha kemm fetħet uffiċċji ġodda f'Birkirkara. Barra dan għandha żewġ uffiċċji oħra fl-Ingilterra u l-Libja. Malta kienet għadha u tiqpa post sigura l min jixtieq jinvesti stqar il-Prim Ministru. Żied jgħid li ma nistgħux nistrieħu fuq is-suċċess tal-pajjiż fil-passat, iżda jeħtieġ nuru li lesti nisfidaw lilna nfusna b'kunċetti ġodda u servizzi ta' kwalità eċċellenti.